Bid-differenza fil-ħin tal-pajjiżi, il-bidu ta' sena ġdida jieħu 26 siegħa biex ikun iċċelebrat madwar id-dinja. Dan jiġi ċċelebrat bi stili differenti madwar id-dinja bil-lob tan-nar tista' tgħid li jkun protagonist f'kull ċelebrazzjoni. F'Londra spikkaw ċelebrazzjonijiet kbar ħdejn dik magħrufa bħala London Eye. F'Edinburgh iċ-ċelebrazzjonijiet kienu ftit iżjed sempliċi. Iċ-ċelebrazzjonijiet f'Ruma jidher li kienu kbar għalkemm forsi xi ftit tradizzjonali. L-istess jiġri fil-belt kapitali tal-Ġermanja, Berlin. Ċelebrazzjonijiet kbar u sbieħ kienu dawk f'Pariġi fl-isfond tal-Arc de Triomphe. F'Dubai intuża l-ogħla bini fid-dinja il-Burj Khalifa biex fuq saru proġezzjonijiet li laqgħu s-sena ġdida. It-Tajlandiżi wkoll jagħmlu użu mill-bini modernu għoli. Fl-Amerika ċ-ċelebrazzjonijiet kienu kemm xejn iżjed kummerċjali. Tara waħda u tinsa l-oħra li hu żguru li kull min attenda xi waħda minn dawn il-wiriet kellu bidu memorabbli għall-2017. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.